Mal-500 persuna attendew għall-ikla tal-miliet organizzata mill-Caritas. Ikla li fissret ħafna li flok qattaw jum il-miliet waħidhom iċċelebraw flimkien dan il-jum speċjali li fih infakru twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan u l-għan ewlieni li għalih ta' kull sena il-Caritas ġiet organizzat l-ikla tal-miliet mingħajr ħlas. L-ikla saret fil-Kurja tal-Florjana fejn hemm kien hemm atmosfera brijuża għal dawk preżenti. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjega kif din l-ikla hija waħda speċjali għalihom, anki għaliex persuni li tisegwu programm ta' riabilitazzjoni fil-Caritas jgħinu fil-preparamenti tagħha. Però s-sodisfazzjon huwa li tara nies li qed iwensu ftit mid-batija tagħhom. Iltqajt ma' anzjani pereżempju li qalu li r-raġel tiegħi miet 10 snin ilu u hemm persuna oħra anke iktar għad li għadni nimmissjah, għad li allura ma niflaħx noqgħod id-dar waħdi ġurnata bħal din u għad li dit tielet darba li ġejt ninaqat magħhom. L-ikla set kienet possibbli grazzi għal volontiera tal-Caritas minn żgħażagħ sa anzjani li f'jum il-miliet iddedikaw ħinhom sabiex jagħmlu miliet speċjali lil dawk li jinsabu waħedhom. Ifisser ħafna għax tiġi biskob biex tgħin u tieħu ħafna lura miegħek id-dar. Lura xi tmur id-dar il-ferħ ikun trement. Isbaħ mill-iktar rigal staqla. Tfisser ħafna lix ninklob ħafna ferħ li l-ebda rigal ma jtik. Meta tiġi hawn il-ferħ huwa kontaġġuż. Għaldaqstant, jum il-miliet minn ġurnata ta' niket minħabba li jinsabu fis-solitudni inbidel fjum fejn niżżelt bis-sima fost dawk preżenti. Li fjum il-miliet sabu ma' min jgħidu kelma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.